Għat-tieni sena konsekuttiva l-Unjoni Ewropea laħqet il-mira ta' 90% fil-kapaċità tagħha ta' ħażna ta' gass bitħejja għax-xitwa, perjodu fejn l-Ewropej jużaw aktar l-elettriku minħabba il-kesħa qalila li offrit dan l-istaġun partikolarment fin-naħa ta' fuq. Din il-mira intlaħqet 10 ġimgħat kmieni peress l-Unjoni Ewropea kienet qed tbassar li jkollha dan l-ammont fil-provvist tal-Est sal-ewwel ta' Novembru li ġej. Il-kapaċità ta' 90% tfisser li din tinkludi terz tad-domanda għal gass fost il-pajjiżi kollha membri matul il-perjodu xitwi. L-Unjoni Ewropea spiċċat fi kriżi fil-provvist tal-enerġija tagħha mindu seħħet l-invażjoni fl-Ukrajna mir-Russja fi frar tal-2022. Sa dak iż-żmien il-maġġoranza l-provvist tal-gass Ewropea kienet ġejja mir-Russja, iżda Mosca għalqet kompletament is-sors ewlieni b'ritaljazzjoni għas sanzjonijiet imposti mill-Unjoni Ewropea kawża tal-istess gwerra. Dan wassal ukoll biex il-prezzijiet l-enerġija splodow fl-Unjoni Ewropea kollha biżijiet esaġerati fuq il-popli kollha b'negozji ifallu u familji li saħansitra kellhom jażlu li jixtru l-aktar affarijiet bażiċi minflok. Bil-maqlub minn dak iż-żmien il-Gvern Malti immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kien iddeċieda li ma jimponix tali piżijiet fuq il-familji u n-negozji lokali billi żamm stabbli il-prezzijiet kollha tal-enerġija inkluż tal-elettriku u l-fuels permezz ta' sussidi multimiljonarju. Din is-sena waħda se jiġu investiti ma' 350 miljun euro għal dan il-għan. L-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha li għamel dan bir-riżultat li l-ekonomija komplet tikber b'saħħitha bil-maqlub ta' stati oħrajn li qed jiffaċċjaw diffikultajiet serji bil-konsegwenzi ta' piżijiet addizzjonali fuq il-popli rispettivi.